Meta Scarlett kellha biss 3 snin, it-tobba kienu taw l-aktar aħbar kera lill-ġenituri tagħha, dik li kienet qed tbati bil-lokimja. Wara 3 snin b'kura speċjalizzata mis-servizzi tas-saħħa, Scarlett waslet ukoll biex timmarka tmiem ta' dan il-vjaġġ kiefer u rnexxielha ddoqq il-qampjena simbolika fir-Rainbow Ward fiċ-ċentru tal-Onkoloġija fl-Isptar Mater Dei. One News kien diġà ltaqa' ma' Scarlett aktar kmieni din is-sena meta kienet se ssir il-maraton annwali minn Puttinu Cares. Brisq il-proġett massiġġ tagħha f'Londra u dakinhar saħansitra appellat lill-poplu Malti biex jgħin bid-donazzjonijiet tiegħu. Dakinhar omma kienet qaltilna li l-affarijiet kienu diġà fid-direzzjoni tajba. It-tlieta filgħodu kru ta' One News kien preżenti fir-Rainbow Ward għat-tmiem tal-vjaġġ ta' ċkejkna fejn ukoll tkellimna ma' żewġ infermieri li kienu parti mill-mixja kuraġġuża tagħha mill-2023 lil hawn. U l-tfal ħafna bikun looking forward għalija meta jdoqqu l-qampjena. U hija sodisfazzjon sabiħ meta tara t-tfal u l-familji tagħhom ikunu kuntenti u looking forward għal dan il-mument. Jiena niftakar Scarlett kienet l-ewwel pazjenta meta bdejna aħna hawnhekk bħala charge nurses li kienet ġid diagnosed b'leukemja u nafu tul il-vjaġġ kollu li kellha. Kien hemm żminijiet diffiċli, imma huwa ta' sodisfazzjon kbira lilna meta narawhom, meta naraw pazjenti jekk iduqqu l-qampjena għax sabiħu. Staqsejna lill-ġenituri tat-tifla Sonja u Christian Parnis xi jħossu huma wkoll f'dan il-mument importanti. Kien jiena nistennew dan il-mument wara daqshekk affarijiet li għaddiet minnhom u kien diffiċli. Huwa mument speċjali li wasalna saw. Grazzi talla. Mument speċjali ħafna u tista' tagħmel kollox bħal ħadd ieħor. Nixtieq nirringrazzja kulħadd u l-kull minn hemm.